Millum eluf ta' studenti bdew jibbenefikaw mit-trasport b'xejn u l-Gvern hu impenjat li jaħdem biex dan il-benefiċċju jifirxu għand l-istudenti kollha. Dan qalu l-Partit Laburista fi stqarrija li għalija wieġeb lil Partit Nazzjonalista li mhux jiflaħ jara li l-Gvern iżomm il-wiedi tiegħu. Fil-fatt il-Partit Laburista saħaq li l-Partit Nazzjonalista qed jibqa' negattiv u jipprova jagħti spinn il-fatt li l-familji Maltin u Għawċin qed jibqalhom il-flus fil-but. Dan għaliex is-servizz ta' trasport b'xejn lejn u mill-iskola issa huwa offrut mhux biss lill-iskejjel tal-Istat imma anke lil dawk tal-Knisja u indipendenti. Il-Partit Laburista saħaq li l-oppożizzjoni ta' Adrian Delija rewħet kemm felħet biex ma jintlaħax ftehim mal-operaturi ta' trasport, iżda llum hemm iktar minn 70 operatur parti minn dan il-ftehim importanti. Il-Partit Laburista għaraf li bħalissa hemm 800 student jistennew biex igawdu mis-servizz u fakkar ukoll li kien għal Adrian Delija mhu jgawdi ħadd mit-trasport b'xejn għall-iskejjel. Dan għax skont hu din il-miżura ma kellix tidħol minn din is-sena. F'intervista li xandret il-ħadd fuq One Radio, il-Prim Ministru rrikonoxxa l-isfida biex jinstab it-trasport għal numru ta' studenti u tenna l-impenn tal-Gvern li issa mar pass il qudiem biex jakkomoda anke l-istudenti li ma jattendux fi skejl taħt ir-responsabilità tiegħu. Min issa nistgħu ngħidu li din l-iskema hija ta' suċċess. Il-not so good news huwa li jaħdem nies li jridu issa jużaw din l-iskema u li m'hemmx biżżejjed vannijiet u rotot biex ngħidu hekk disponibilità fuq ir-rotot biex tkun available mal-ewwel qed naħdmu biex naraw li din il-problema tiġi risolta. Sa dan it-tant fi stqarrija l-Ministeru għall-Edukazzjoni saħaq li direttivi industrijali msejħa mill-Union il-ġdida għall-edukaturi fih dan il-UHM huma illegali. Il-Gvern innota li din il-Union lanqas qiebis irrikonoxxuta bħala trade union li tirrappreżenta lill-edukaturi fl-iskejjel pubbliċi.